Ġie mġeddet il-ftehim bejn il-Ministeru għall-Inklużjoni u l-Kwalità tal-Ħajja u l-Federazzjoni Maltija ta' Organizzazzjonijiet tal-Persuni b'Diżabilità l-MFOPD. Dan sabiex tingħata għajnuna finanzjarja lil din il-federazzjoni biex tkun tista' tassisti li 33 għaqda li hija membru tagħha u tkompli tkabbar l-għarfien dwar is-settur tad-diżabilità. Il-Ministeru ser ikun qed iħallas sa massimu ta' 40,000 euro kull sena fi spejjeż amministrattivi tal-Federazzjoni. Il-President tal-Federazzjoni, Marta Smoljet, qaret kif din id-deċiżjoni li jkun imġedded dan il-ftehim kienet kruċjali biex il-Federazzjoni tkun tista' tibqa' taħdem fis-settur tad-diżabilità. Permezz ta' dan il-ftehim, il-Federazzjoni tista' tibqa' tkun preżenti kull fejn tkun qiegħda tiġi diskussa tema li għandu x'jaqsam mas-settur tagħna. Il-Ministru għall-Inklużjoni, Giulia Farrugia Portelli, saħqet kif dan il-ftehim għal darb'oħra qed juri kif bħala pajjiż qed nieħdu l-miżuri kollha possibbli biex nassistu lil persuni b'diżabilità u bekk ħadd ma jqalura jew ikun żvantaġġat. L-MFOPD hija partner strateġiku f'pajjiżna li xfiha rridu naraw li jkun hemm dik l-input il-ħidma li fuq livell anke internazzjonali Malta tkun rappreżentata b'mod tajjeb fejn jidħol is-settur tad-diżabilità.